L-ewwel diska tiegħek tibta ta' xi 18 ħadd ma kien qed jgħinni ħadd ma milli kuraġġ li jerfa' ġebieb ingħaqadna flimkien. Ridna nagħmlu ħaġa ftit sura ta' nies, kemm iddiskutejna kif se nqasmu x-xogħol, kemm argumentajna biex noħorġu prodott li f'dak iż-żmien bħalu f'Malta ma kienx. Saqsewna ħafna nies minn fejn joħroġ dak kliem, xi kultant ikun waqt ispirazzjoni, frażijiet joħolqu konfużjoni, dan l-ġmiel ta' dak kliem din il-lingwa m'għandix miem difna biex imxejna l-qudiem. Kliem tħolli mimli b'ħafna kolori, simuri bħala l-vjaġġatur. Bil-Malti dejjem nikteb żgur, kliem tħolli mimli b'ħafna kolori, sibuni bħala l-vjaġġatur. Bil-Malti dejjem nikteb żgur. Wara ħafna xogħol rajna ftit riżultat, diska wara l-oħra semaħhom kulħadd, kummenti tan-nies imbuttawna l-qoddim. Rajna li stajna nkomplu nikbru flimkien, mill-gżira tagħna ridna dejjem naqsmu kuljum, daqqiena dawn l-hemm intom ġejtu bl-eluf, biċċaru min-nies ikantaw ġew flimkien, ingħaqdu bħal familja jgħidu dak kliem, xi kultant ikun waqt ispirazzjoni, frażijiet joħolqu konfużjoni, dan l-ġmiel ta' dak kliem din il-lingwa m'għandix miem difna biex imxejna l-qoddim. Kliem tħolli mimli b'ħafna kolori, sibuni bħala l-vjaġġatur. Bil-Malti dejjem nikteb żgur, kliem tħolli mimli b'ħafna kolori, sibuni bħala l-vjaġġatur. Bil-Malti dejjem nikteb żgur. Kliem tħolli mimli b'ħafna kolori, sibuni bħala l-vjaġġatur. Bil-Malti dejjem nikteb żgur, kliem tħolli mimli b'ħafna kolori, sibuni bħala l-vjaġġatur. Bil-Malti dejjem nikteb żgur.